Il-Prim Ministru Joseph Muscat naqas milli jagħti garanziji illi il-Financial Intelligence Analysis Unit ta' pajjiżna, l-FIAU, mhuwiex jopera b'nuqqasijiet. Meta kien qed jirrispondi għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti Muscat uża l-iskuża illi ma jridx jippreġudika l-investigazzjoni li għaddejja mill-Awtorità Bankarja Ewropea dwar l-FIAU. Mhux ħan ippreempti għal ebda tip ta' ġudizzju min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea u l-BA din hemm proċess sħiħ u aħna nwieġbu għal dak il-proċess. L-investigazzjoni mill-Awtorità Bankarja Ewropea nfetħet fl-aħħar ġimgħat u qed tiffoka b'mod speċjali dwar kif ġiet trattata l-kwistjoni dwar il-Bank Pilatus f'Malta. Kienet il-Kummissarju Ewropea għall-Ġustizzja Vera Jourova li waqt żjara f'pajjiżna ddikjarat li jekk l-investigazzjoni tal-Awtorità Bankarja Ewropea ssib nuqqasijiet f'pajjiżna jinfetħu proċeduri fil-konfront ta' Malta. The Pilatus Bank case revealed that there are some shortcomings, and the question remains if it is just in this one case or whether it revealed a systemic problem or systemic problem of the control of the suspicious transactions. Jourova appelat ukoll lill-awtoritajiet Maltin biex mhux biss jikkoperaw mal-investigazzjonijiet li qed isiru mill-Awtorità Bankarja Ewropea imma wkoll biex ikunu adottati ir-rakkomandazzjonijiet li jsiru.